Il-Gvern irid jiddeċiedi jekk jinsabx fuq in-naħa tal-barranin jew mal-familji Maltin u Għawċin f'dak li għandu x'jaqsam l-isptarijiet. Sostna dan id-deputat nazzjonalista Adrian Delija meta l-erba' filgħaxija kien qiegħed jindirizza l-aġġornament fil-Parlament fejn fakkar li l-Vitals ma kellhom l-ebda esperjenza fis-settur tas-saħħa. U sostna li l-Gvern mhux qed iħares l-aqwa interessi tal-poplu Malti fejn jidħol is-settur tas-saħħa dan wara li għażel lil Vitals il ħadd ma kien jaf min huma u bla esperjenza fis-saħħa. U fakkar li l-Gvern kien għamel diversi ċerimonji u wiegħed investiment ta' 200 miljun euro fl-isptarijiet San Luqa, Karen Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. U l-Gvern iffirma kuntratt ta' 30 sena ma' Vitals. Dan il-kuntratt Vitals kienu marbutin li jagħmlu investiment ta' 200 miljun euro mill-2015 għaddew 7 snin. Iżda minn dan l-investiment ma sar xejn minn Vitals. Adrian Delija fakkar kif qabel 2017 il-Ministru Chris Fearne sejjaħ konferenza u ħabbar li l-konċessjoni għaddiet f'idejn Stewart Healthcare u sejħilha The Real Thing. Fl-2019, Stewart ippreżenta pjani għall-isptarijiet iżda l-perit kien informa lill-awtorità tal-ippjanar biex il-proċess ta' żvilupp jiġi sospiż. Id-Deputat Nazzjonalista saħaq li madwar il-biljiet ta' San Luqa hemm abbandun totali u tenna li f'dawn l-isptarijiet ma sar l-ebda investiment. Interessanti l-fatt li fit-28 ta' Awwissu ta' din is-sena Stewart ħabru li għamlu qlieħ meta dawn m'għamlu l-ebda investiment. Verità hi li l-Gvern qed itihom 70 miljun euro mingħajr ma twettaq ebda investiment u issa qed jagħmel qlieħ. Adrian Delija insista li l-Ministru Fearne ma qallhomx biex iroddu lura il-260 miljun euro lil poplu Malti u fakkar kif fil-jiem li ġejjin. Il-Prim Ministru jrid idaħħal is-sottomissjonijiet fil-kawża li fetaħ l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista fil-qorti u għandu żewġ għażliet. Jew se jgħid li hawn il-barranin li qed jisirquna u jibqa' jtihom il-flus jew se jiddefendi lill-poplu. Għalaqstant u insista li l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista hija ċara, dik illi għandu jaqa' l-kuntratt.